Dan il-program se jiġi miġjub lilkom minn Echo Audax u Evolution Studios. Meta nisimgħu din il-kelma? Niftakru fiż-żibel fir-rieħa tinten u ċ-ċaflis. F'ftit kliem, dak li aħna nhar mhux ma jkollniex iktar bżonn. Imma dan l-iskart, x'isir minnu wara li ġbru trek taż-żibel minn fuq il-bankina? Naħsbu ftit. Fil-verità, l-iskart li aħna narmu mhuwiex kollu żibel, anzi ħafna minnu jista' jerġa' jiġi użat jew riċiklat. Għalhekk l-iskart mhuwiex skart sakemm ma tarmiħx int. Ftit statistika dwar l-iskart bejn Jannar u Lulju tas-sena l-oħra nġabru. 10,000 tunnellata ta' skart. It-toroq postijiet oħra fejn kien hemm skart marmi b'mod legali. Inġabru madwar 600 tunnellata ta' ħadid u tankiet. Li kienu mormija fil-kampanja. Fil-waqt li nġabru ittar minn 21,000 oġġett gof. Minn wara il-bib. Kont taf li madwar Malta u Għawdex. Għawt minn mit. Kont tani tur tal-Bringin Sides. U li kull xar qed jinqalgħu. Medja ta' 200 poster moħla fit-toroq. Madwar terz tal-iskart tagħna fid-dar. Huwa magħmul mill-karta. U terz ieħor jikkonsisti meħġiġ, petal, plastik, drab. Injam u materjali oħra. Terzieħor huwa skart organiku. Li firrif dalijiet tal-ikel u ħaxix ħażin mill-ġnien. Ċert affarijiet li nażaw id-dar, ma jistgħux nitfawhom f'żebel normali. Irridu noħduhom fiċ-ċentru tal-iskart gof. F'Malta għandna ħamsa minn dawn. Il-matab, l-imriħel, ħalfar, ħalluqa. U x'hawkija? Dawn jiftħu kuljum. Mit-tnejn sal-ħadd. Bejn is-seba' u nofs ta' fil-ħodu u l-ħamsa u nofs ta' fil-għaxija. Hawnhekk nieħdu. Il-batterijji, iż-żebgħa u likwidi tat-tindif. Pestiċidi u prodotti elettroniċi. Fridge kif ukoll tires. Meta tkun trid teħles minn xi mowbajl jew computer, itlek jallim huma. L-organizzazzjonijiet li jirriċiklawhom. Biex ta' tihom lilhom infloktar miegħhom. Ejja naħsbu ftit dwar xi prodotti u naraw minn fejn oriġinaw u fejn ser jispiċċaw wara li jintużaw. Botta luminata, mhuwiex skart. Biċċa alluminju li saret minn riżorsi naturali. Issa ser tiġi riċiklata f'bott ieħor tal-luminata. Flixkun ta' ħġieġ, mhuwiex skart. Dan il-flixkun huwa magħmul minn ramel li nħall b'ħafna enerġija. Jista' jinkisser u jinħall sabiex isiru kontenituri ġodda. Kif ukoll materjal għall-kostruzzjoni tat-toroq. Gazzetta antika, mhijiex skart. Oriġinat minn siġra, ħadd ġie minn sena biex kibret. Din tista' tiġi riċiklata. F'karti jew kartu tal-baj. Kontenitur tal-plastik mhuwiex skart. Dan ġie magħmul mill-faħam u ż-żejt. Imħallat mal-ilma u minerali. Jista' jiġi riċiklat biex isiru ġgarelli. L-iskart huwa problema għax ikonsma r-riżorsi. Inġess il-pjaneta tagħna u qatt ma jwosfor. Kollha kemm aħna nipproduċu l-iskart. U għalhekk aħna kollha parti mill-problema. Iżda nistgħu nkunu parti mis-soluzzjonijiet. Billi nagħżlu bil-għaqal.
Laqas li jitni namlu kol jom jaffetwaw l-iskart li jikolna. Meta nbidlu l-mod kif nejxu u naqsu dak li nixtru? Nistgħu nerġgħu nżgħu l-affarijiet minn flok nixtru oħrajn ġodda. U meta nirriċiklaw ma nkunux qed innaqsu l-iskart biss. Iżda nkunu qed ninsalvaw ir-riżorsi naturali u l-enerġija. U noħolqu inqas niġġis. Kun responsabbli għall-iskart li jkollok. U għamel differenza d-dar, l-iskola u meta tmur tixtri. Aħna wasalna fl-aħħar. U sanħallukom fil-kwid biex tistudjaw. Ta' dan it-tant għamlu l-ħila tagħkom sabiex Malta waw biex ikunu aħjar. Niftakru fil-riħa tintin? Sorry, wahda. Imma dal-iskart, xie ser minnu wara li jġbruħ? Binja n-naru l-lun. 10,000. Tulen nata. 10,000. Fil-wat li nġabru, iktar minn 21,000 gof. Elf oġġed gof. Fil-wat li nġabru, iktar minn 21,000 gof. Sorry. Fil-waqt li nġabru iktar minn 21 oġġed gof. Ol 1000. 1000 oġġed gof. Medja ta' 200 poster. Dawn il-faċitili. Dawn il-faċitili. Dawn il-faċitili. Bejn is-seva. Pesticidi u. Oriġinat minn siġra li ħadet xi sena biex tikber. L-iskart huwa problema għax jikkonsma r-riżorsi. Inniġġess il-pjaneta tagħna u qatma. Kollha kemm aħna nit. U għalhekk aħna kollha parti mill-prob. U għalhekk aħna kollha parti mill-prob. U għalhekk aħna kollha parti mill-pobr. Dan il-program ġibġu plilkom minn Echo Audash u Evolution Studios.